Il-pressjoni tar-residenti u l-bdiewa tal-inħawi tad-daħla tas-Sinja f'Ħaddingli waslet biex il-Gvern jagħmel U-turn fuq proġett meqjus bħala illegali li kien beħsibu jwettaq. Dan hekk kif il-Ministru tal-Infrastruttura Ian Borge permezz ta' Infrastructure Malta rid jibqa' għaddej bil-kampanja tiegħu li għaddi romblu minn fuq il-bdiewa raħħala f'pajjiżu stess. Meta kmien il-ġimgħa filgħodu, ir-raħħala u bdiewa ta' Triq is-Sinja sebħu batt ta' gafef u nġenni ta' kuntrattur ta' Infrastructure Malta. Dawn kienu lesti jgħaddu triq fir-raba mingħajr permess, skont il-movement Graffiti li fuq Facebook saħħet li mill-ġdid din l-Aġenzija tal-Gvern li taqqa' taħt ir-responsabilità ta' Ian Borge qed tagħmel bullying ma' residenti u l-bdiewa tad-daħla tas-Sinja b'mod illegali. L-attivist tal-movement u għatta residenti imbaraw l-inġenji milli jibqgħu deħlin fl-eliqi billi poġġew mal-art fit-triq u mblokkaw l-aċċess. Skont il-bdiewa Dinglin, dan hu raba saqwi indukrat bil-pjan ta' Infrastructure Malta u li triq tgħaddi ma' ġemm spiera tal-Ilmaġieri u jinqalgħu ħarru protetti li għandhom bżonn permess speċjali biex jinqalgħu. Din il-pressjoni li twallet saħansitra l-aktar minn 7 sigħat waslet lill-Aġenzija tal-Gvern biex tirtira mill-post u żżarma l-inġenji minn Ħaddingli. Il-bdiewa għalmentaw li dawn qatt ma ġew notifikati u ħadd ma offrilhom xi kumpens tal-li se tittieħdilhom l-art. Skont il-Movement Graffiti jidher li l-iskopu ulterjuri ta' Infrastructure Malta kien li jsir żvilupp f'żona barra l-iżvilupp, żona li tista' tinfetaħ għal bini ta' 5 sulari. Ir-residenti urew ir-rabja tagħhom kif dan kollu qed isir bil-moħħbi u bl-għaġla, tant li se jinħattu xi ħnejjiet antiki li wħud jaħsbu li kienu jagħmlu parti minn xi arkitettura ta' knisja biex inifdu triq. Saħħu li m'hemmx xi bżonn partikolari għaliha u staqsew min se jgwadanja minn din it-triq moddija fir-raba biex taqqa' triq San Juan Bosco ma sqaq il-mużew kif ukoll ma' triq is-Sinja li fija hemm il-binja tal-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli.